Sena skolastika li qatt ma għexu bħala, sena li uffiċjalment ġiet fit-tmiema għall-istudenti Maltin u Għawċin. F'dan il-jum għallima ta' diversi skejjel fosthom dawk tal-iskola primarja fiħdan il-Kulleġġ San George Breka l-Ħamrun u dawk tal-iskola primarja ta' Ħaddingli fil-Kulleġġ San Nikola sabu mezz kif iselmu b'mod oriġinali lill-istudenti tagħhom. L-edukaturi wara xhur mifruda mill-istudenti maħbubin tagħhom ħassew li kellhom jagħmlu xi ħaġa biex juru l-itfal kemm verament kienu mmissjawhom. Huma nġabru flimkien, ramaw il-karozzi tagħhom u daru dawra fit-toroq tal-irħura rispettivi tagħhom iselmu l-itfal li minnaħa tagħhom ħarġu jxejru u juru posters li kellhom imħejjin għal din it-tislima b'differenza. Tislima li għanqlet ħafna emozzjonijiet kemm fl-istudenti kif ukoll fl-edukaturi. B'dan il-mod tas-sewħelu ġiet fit-tmiema sena partikolari. Sena li wieħed jittama ma nerġgħux naraw oħra bħala.